Esperjenza unika dwar ġraja storika, okkażjoni mhux tas-soltu. Dan kien is-sentiment fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun ta' dawk kollha li biħġarhom żaru s-sala ewlenija ħalli segwu mill-qrib id-dokumentarju dwar il-ħelsien taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Dom Mintoff u l-progress u l-ġid soċjali li din il-kisba niżġet fina l-koll li għadna ngawdu minna bħala nazzjon sal-lum il-ġurnata. Filmati li deru għall-ewwel darba ma' persuni li għexu din il-mixja twila u li ma kienieċ faċli sal-ewwel tokki ta' nofs il-lejl tal-31 ta' Marzu tal-1979. Tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mackay. Il-Partit Laburista tiċċelebra din il-ġurnata din is-sena b'mod differenti. Dalgħodu konna ġewwa l-Imtarfa fejn il-partit wera illi postijiet lokalitajiet li kienu esklusivament għall-użu ta' servizzi Ingliżi ingħataw lil Maltin wara jom il-ħelsien. Illum hawnhekk iltqajna fiċ-ċinema ġewwa il-Ċentru Nazzjonali Laburista, il-ġimgħa d-dieħla ħanidħol qofol fid-destinazzjoni tagħna tkun il-Birgu. Birgu bis-swit il-monument tal-ħelsien fejn iltaqgħu bħala Partit Laburista biex niċċelebraw propju dak li ksibna mhux biss f'jum il-ħelsien tal-1979 imma kif illum għandu relevanza fil-ġurnata tal-lum. Il-pubbliku preżenti l-ħadd wara nofsinhar kellu biss kliem ta' tifħira għal din l-inizjattiva imtella mill-Partit Laburista bħala preludju għal jum il-ħelsien ta' din is-sena bit-tema ħelsien il-ġid tal-Maltin. Dan fil-waqt li l-pubbliku seta' jgawdi wkoll il-wirja dwar il-ħelsien. Għax fakkarna ħafna f'tal-emoddi kollha għextom dawkin ħafna minnhom. Għax kont hemmhekk personali jiena ħi. Emozzjonajt ruħi għax dak iż-żminijiet għextom jiena. Wara fuq Mintoff speċjalment li kien lider kbir u minn dali rajna kollu għaddejna minnu, jiġifieri. Tajjeb ukoll qed nagħmlu pjaċirna la ħafna żgħażagħ li dal-affarijiet hemm bżonn naqalawhom u kif jista' jkun nirrepetuhom għax nistennew l-okkażjoni tal-ħelsien biex nurhom għax ħafna sfortunatament ma jafuhomx dal-affarijiet. Bħala żagħżugħ tal-limtu rajt mix xaddew mistrijietna sabiex aħna din fejn wasal nissaw kollu bis-saħħa tal-Partit Laburista u tat-twemmin soċjalist għandna. Verament ħareġ il-messaġġ ta' kif kien il-pajjiż il-fejn irrid il-Gvern Laburista ta' dak iż-żmien li jmur dan il-pajjiż u allura llum il-fejn sejjer. Aħna għexnieh da żmien u qabdek hekk mhux nostalġija, ir-rakkonti kollha tal-ġenituri tagħna vera jikkobovawk vera. Il-qofol ta' ċelebrazzjonijiet ta' jum il-ħelsien ta' din is-sena jintlaħqu il-ħadd 30 ta' Marzu f'Xatt ir-Ries il-Birgu fejn dakinhar issir ċerimonja ta' tifkira fil-waqt li l-Prim Ministru Robert Abela jagħmel diskors għall-okkażjoni lil dawk miġbura.